Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi qal li l-impjieg tal-ħaddiema tat-trasport pubbliku ser ikun ta' priorità l-Gvern kemm f'dan il-perjodu meta trasport pubbliku waqa' f'idejn il-Malta Public Transport Services Limited kif ukoll meta eventwalment it-trasport pubbliku jibda jitmexxa mill-operatur il-ġdid. Illum ġejt biex nuri ħaddiema nispjegawhom is-sitwazzjoni, ovvjament biex isaħħu moħħhom. Taġa spjegajt li dan is-servizz jitjieb irid u biex jitjieb ovvjament nżidu iktar vetturi. Dak tfisser awtomatikament li l-ħaddiema mhux jonqsu jridu, anzi jridu nżidu ħaddiema biex inkomplu servizzi tajbuh. Il-Ministru Joe Mizzi ħabbar ukoll li minn nhar it-tnejn il-barranin ser ikunu qed iħallsu l-istess rati ta' tariffi li jħallsu l-Maltin. Dan ser jirriżolvi l-kwistjoni diskriminatorja li kienet ser twassal l-Unjoni Ewropea sabiex tibda proċeduri legali marbuta ma' ksur ta' direttivi Ewropej u bekk ġew evitati multi kbar. It-tariffi għal-Maltin f'dan iż-żmien transitorju ser jibqa' l-istess. Il-Ministru Mizzi wiegħed li l-punt ta' tluq meta jiġu diskussi t-tariffi l-ġodda mal-operatur il-ġdid ser ikun l-aspett soċjali biex kemm jista' jkun in-nollijiet ikunu vantaġġjużi għan-nies li jużaw it-trasport pubbliku. Intalt il-Ministru stqarr li r-rotot il-ġodda ser ikunu l-bażi tad-diskussjonijiet mal-kumpaniji li jirrispondu għas-sejħa espressjoni ta' interess tat-trasport pubbliku li ser toħroġ il-ġimgħa d-dieħla, filwaqt li żvela li diġà hemm numru ta' kumpaniji kemm lokali u kif ukoll barranin li wrew interess. Aħna li qed juru interess hemm għax-ċemplu biex ikunu jafu meta ħirġa espressjoni of interest, fejn dak juri interess minnu nnifsu. Il-Ministru Joe Mizzi tenna li mhuwiex ser jippermetti li jerġgħu jibdew joperaw il-bendi buses għaliex żbalji li jagħmlu amministrazzjonijiet preċedenti mhumiex ser jirrepetu ruhom. Huwa ħabbar ukoll li ser ikun qed jippubblika l-ftehim li jagħmel il-Gvern preċedenti mal-Arriva. Intant il-Ministru Joe Mizzi iltaqa' mal-ħaddiema tal-Arriva fil-Venda tal-Belt fejn magħhom iddiskuta diversi temi u wieġeb qatt ta' mistoqsijiet li jagħmlulu il-ħaddiema. L-għana ħari ta' dan kollu skont il-Ministru huwa li kemm il-ħaddiem kemm il-klijent u kif ukoll l-operatur ikunu kuntenti bis-sitwazzjoni.